Fil-każ kontra John Agius ta' 74 sena magħruf bħala Johnny tal-Għalqa mixli bl-attentat taqtil ta' żewġ uffiċjali tal-Pulizija fir-razzett tiegħu f'Taġorni fl-24 ta' Lulju li għadda ingħad li l-akkużat qalilhom li l-uniformi tal-Pulizija dejjem ħsara ġabitli qabel allegatament spara fuqhom. Dakinhar tal-inċident kienu ntlaqtu minn tiri s-Surġent Johan Vella mill-Special Intervention Unit SIU u Omar Sharif mir-Rapid Intervention Unit l-RIU. Vella kien saħansitra fil-periklu tal-mewt wara li fil-qorti jingħad li kien intlaqat b'tiri f'wiċċu u fonqu. Il-konsulent tal-emerġenza Dr. Chris Ġordmajna li xehed l-erba' qal li l-ġrieħi tiegħu kienu kbar fejn kellu ħsara f'arterja fonq li twassal id-demm għal moħħu waqt li ż-żewġ pulmuni kienu kollassaw. It-tabib qal li kieku Vella ma ġiex intubat fuq il-post tal-isparatura kien imut. Filmat li xxeret mill-korp tal-Pulizija wera li l-Vella jiġi rilaxxat mill-isptar wara 3 ġimgħat u nofs jingħata tal-kura inkluż fl-ITU. Agius li qed jiffaċċja wkoll akkużi dwar possess u użu ta' arma tan-nar, ħruq volontarju u reżistenza għall-arrest kien wieġeb mhux ħati meta tressaq l-ewwel darba jumejn wara l-każ f'Lulju. PS 965 Maverick Camilleri li ta' xhieda tiegħu wkoll qal li meta l-Pulizija marret fir-residenza ta' Agius għall-ewwel dan der li kien se jersaq lehom iżda appena ra iżjed uffiċjali irtira u qalilhom dik l-uniformi qatt m'għamlet li ġid imma dejjem ħsara ġabitli waqt li meta intalab jiftilhom qalilhom jekk tridlu idħlu intom. Camilleri qal li wara li ġie arrestat Agius fil-vettura tal-Pulizija qalilhom min jeddu li huma ppruvaw jidħlu jien irritaljajt. L-Ispettur Christian Xwiereb ta' dettalji dwar l-operazzjoni tal-Pulizija u l-interrogazzjoni tal-akkużat fejn afferma li aktar minn darba dan irrifjuta l-assistenza ta' avukat tal-fiduċja tiegħu jew wieħed assenjat lilu mill-qorti. L-uffiċjal kompla li Agius ammetta li qabad senter ikkargah u ppuntaħ lejn l-uffiċjali għalkemm sostna li kien qed jiddefendi ruħu. Tenna li l-imputat ukoll ammetta li kien talab lil ħuh jixtru l-petrol b'indikazzjoni li jużah kontra l-ħaddiema tal-kostruzzjoni li kienu qed jaħdmu mal-appoġġ tal-proprjetà tiegħu kif fil-fatt. L-espert tal-qorti David Borch Sajdon xied li minn filmati analizzati Agius der jitfa' likwidu minn ġeriken u fl-ixkun quddiem kamra. Meta tqabbad in-nar il-likwidu skont l-espert aġixxa bħala aċċelerant. Xut ieħor l-uffiċjal William Gregg qal li Agius kellu 6 armi rreġistrati fuq ismu, 2 revolvers u 4 shotguns taħt liċenzja bħala kollezzjonist u allura ma kellux permess jużhom jew iġorhom. Waqt li fil-qorti der ukoll ħu l-imputat George illi għażel li ma jixitx, il-prosekuzzjoni qalet li skont il-provi s'issa mhu se jitressqu l-ebda akkużi fil-konfront tiegħu brabta mal-każ. Il-każ kontra John Agius se jkompli fit-23 ta' Settembru.